Green Roof fiċ-ċentru għajna l-konservazzjoni tal-ilma fir-Rabat li huwa magħmul minn 3000 pjanta se jintuża skopijiet xjentifiċi biex jiġbor informazzjoni li tista' tintuża fi proġetti futuri. Dan il-proġett se jesplora l-potenzjal ta' din l-infrastruttura ħadra għal prevenzjoni tal-arar filwaqt li jagħmel il-bini aktar sostenibbli u effiċjenti fl-enerġija. Il-proġett sar kollaborazzjoni mal-Università ta' Catania u huwa konfinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Dan il-Green Roof jinkludi varjetà ta' veġetazzjoni adattata għal klima ta' pajjiżna, kif ukoll pannelli fotovoltaiċi biex jiġġeneraw enerġija nadifa. Il-pjanti fuq il-pejt intażu speċifikament għal kapaċità tagħhom li jfilħu l-kundizzjonijiet nixfa ta' Malta. Għas-sentejn li ġejjin, dal-proġett se jservi bħala prototip biex tinġabar informazzjoni dwar l-ilma ta' ċità u kemm minn dan imur fil-veġetazzjoni u kemm idum fihom. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma, Manuel Sapiano, għalli permezz tal-proġett l-Aġenzija tistudja l-benefiċċji tal-Green Roofs. Konna soluzzjoni żviluppata għal Malta li tista' tgħin sabiex ir-riskju li x-xita ġib magħha r-riskju tal-arar jiġi mitigat fil-waqt li nkomplu nkabbru u nsebħu l-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru Mirjam Dalli faħret dan il-proġett u qalet li huwa passi l quddiem fl-impenn ta' Malta għall-innovazzjoni klimatika. La darba jkollna dik id-dejta fidejna nkunu nistgħu naraw kif jista' jkollna aktar proġetti ta' dan it-tip madwar il-pajjiż. Għal din iż-żjara kien preżenti rappreżentanti mill-Kunsill Lokali tar-Rabat u l-Università ta' Catania.